Il-familja ta' Paulina Dębska ħadet xokk meta f'dawn il-jiem kienet qed tistenna l-wasla tal-katavru biex tkun tista' ssir id-difna. Dan hekk kif il-katavru, skont informazzjoni li kiseb Net News, għal xi raġuni ma tpoġġiex abbord l-ajruplan li kellu jitlaq minn Heathrow lejn il-Polonja. B'riżultat li l-katavru spiċċa wasal ġurnata tard. Kelli mal-Ermolta konfermaw Net News li l-katavru tal-Pollakka talaq minn Malta u twassal Londra, fejn minn hemm kellu jsir trasferiment għal titjira oħra. Kuntatt li sar mal-familja tal-Pollakka ġie konfermat li f'Heathrow seħħet taħwida sħiħa u ma setgħux isibu fejn tniżżel il-katavru. Paulina Dębska, żagħżugħa Pollakka ta' 29 sena, inqatlet kiesaħ u bieret fi ġnien l-Indipendenza f'Taslima fit-2 ta' Jannar. Dwar dan il-każ għaddejja l-kompilazzjoni tal-evidenza kontra Abner Aquilina, bl-akkużat reġa' ddaħħal għal kura fl-isptar Monte Carmeli u bekk ma setax jattendi għal kompilazzjoni li fija qed ikun akkużat li stupra u qatel lil Dębska. Il-psikjatra Joseph Saliba fix-xhieda tiegħu qal li meta mar jeżaminah l-akkużat kien jidher li reġa' mar psikoloġikament għall-ar. Fil-fatt, Aquilina għaxxar xaru ħaraq il-kamra billi mblokka t-toilet u reġa' beda jgħid li hu possedut mix-xitan, b'riżultat li kellu jingħata 3 dożi ta' kalmanti. Il-psikjatra kompla jgħid li Aquilina rrakkonta dettalji grafiċi ta' dak li wettaq mal-vittma u kienet jirrifjuta li jieħu l-medikazzjoni tiegħu. Filwaqt li beda jeddet li dawk preżenti fiċ-ċella bis-superpotenzi tiegħu u li kien se jiġi msalla fuq salib rasu l-isfel. Dan ġara jumien qabel Aquilina kellu jidher il-qorti dwar dan il-każ. Bit-tabib Saliba jgħid li l-akkużat instabla ħwejjeġ u ordna lit-tobba biex jinżlu għall-kubtejhom qudiemu. Kien fid-daw ta' dan kollu li l-qorti preseduta mill-Maġistrat Marcen Farrugia li ordnat li 3 psikjatri jeżaminaw l-istat ta' Aquilina bil-kompilazzjoni mistennija tkompli fil-11 ta' Marzu.